Ir-residenti fin-naħa ta' tramuntana tal-port iħossu l-inqas sodisfazzjon f'ħajjithom. Dan ħareġ waqt konferenza organizzata l-4 filgħodu fil-Parlament kif ġew ippreżentati r-riżultati tal-Wellbeing Index Project tal-2021 wara li din il-ġimgħa ġiet ċelebrat il-Jum Internazzjonali tal-Kuntentizza. Dan l-istudju beda sentejn ilu mill-Fondazzjoni tal-Benessri Soċjali flimkien mal-Università ta' Malta. Waqt din il-konferenza intqal in-naħa ta' tramuntana tal-port għandu l-aktar popolazzjoni densa f'pajjiżna, hekk kif dan ir-reġjun jinkludu lokalitajiet fosthom Taslima, Imsida, Pjetà, Gżira kif ukoll San Ġiljan. Fl-indirizz tagħha l-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca qalet li f'ġurnata bħal din jeħtieġ niffukaw fuq prinċipji li jwasslu għal soċjetà aktar inklusiva u bilanċjata li jippromovi aktar kuntentizza f'pajjiżna. Min-naħa tagħha l-ekonomista Marie Briguglio qalet li d-dejta l-inġabret turi evidenza ta' kemm kien hemm differenza fil-benessri soċjali skont il-ġeneru, id-distret u l-età. Barra minn hekk Briguglio qalet li dan l-istudju wera żieda fis-solitudni fil-waqt l-ammont ta' nies nervużi f'pajjiżna baqa' wieħed għoli. Dawn ir-riżultati huma simili għar-rapport dinji tal-kuntentizza tal-2023. Waqt din il-konferenza ntqal il-pass li jmiss dan il-proġett huwa li jiffoka fuq il-benessri soċjali ta' tfal u iż-żgħażagħ għaliex huma il-futur ta' pajjiżna u għandhom ikollhom ħajja mill-aħjar mimlija opportunitajiet.